Il-Gvern ta' Roberta Bela m'għandu l-ebda strateġija għal qasam ġudizzjarju tant li hemm numru ta' problemi fil-qorti li laħqu livell allarmanti biex issa spiċċajna b'ġustizzja fi kriżi. Dan intqal mill-Partit Nazzjonalista f'konferenza tal-aħbarijiet li saret il-ġimgħa filgħodu u li kienet indirizzata mid-deputati Kerol Aquilina, Claudette Buttigieg kif ukoll Carmen Mifsud Bonnici. Kerol Aquilina tkellem b'mod speċifiku dwar is-sitwazzjoni allarmanti li hemm preżentament fil-qorti hekk kif statistika uffiċjali li ħarġet f'Ottubru li għadda u rrid kif maġistrat wieħed għandu 274 inkjesta pendenti qudiemu, dan apparti li hemm ukoll 2895 kumpilazzjoni pendenti. Aquilina wara tħassib għal fatt li hemm maġistrat wieħed illi għandu ftit aktar minn 4000 każ u proċedura pendenti qudiemu fil-waqt li hemm maġistrat ieħor li għandu ftit aktar minn 2200 każ ta' vjolenza domestika meta l-maġistrat ieħor għandu biss 17. Kerol Aquilina qal li fil-qorti hemm nuqqas kbir ta' ħaddiema kif ukoll pagi baxxi immens, iżda l-akbar problema hija li l-Ministru Jonathan Attard m'għandux rieda politika hekk kif qed ikompli jitfa' l-problemi taħt it-tapit bid-deputat tal-Partit Nazzjonalista jinsisti li l-pożizzjoni tiegħu m'għadix tennibbli. Fil-Parlament u hawnhekk intennu s-sejħa tagħna għar-riżenja tal-Ministru għaliex huwa ċar illi issa wara li kważi ilu sentejn Ministru tal-Ġustizzja Jonathan Attard minflok is-sitwazzjoni fil-qorti u fis-sistema tal-ġustizzja tagħna marret tal-aħjar, marret kompletament tal-lar u ġabet il-kundanna anka tal-ogħla awtoritajiet fil-qasam ġudizzjarju ta' pajjiżna. Min-naħa tagħha deputat tal-Partit Nazzjonalista Claudette Buttigieg qalet li huwa inaċċettabbli li f'każijiet relatati mal-vjolenza domestika in-nies qed jistennew is-snin sabiex jibdew jinstemaw il-każijiet tagħhom. Hawnhekk Claudette Buttigieg sostniet li dawn huma nies għaddejjin minn tbatija kbira għaliex ħajjithom tinsab fil-periklu u hawn fakret li fil-każ tal-qtil ta' Bernice Kassar huwa turija ċara li l-Istat falla. Hemm każijiet li ħajinstemaw għall-ewwel darba fl-2025 qed nitkellmu fuq sitwazzjonijiet serji immens bħal każ ta' Bernice Kassar illi dawn għadhom ħajibdew jinstemaw qed ngħidu sena u 4 xhur wara li pratikament il-persuni involuti jkunu ħadu mhux l-iżbriga imma il-kuraġġ, sabu l-kuraġġ li jagħmlu dak il-pass il qudiem. Min-naħa tiegħu id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Carmen Mifsud Bonnici saħaq fuq l-importanza li pajjiżna jkollu strateġija ġudizzjarja sabiex il-qorti tkun tista' topera b'mod aktar effiċjenti. Apparti minn hekk huwa fakkar li fl-aħħar 10 snin il-kawżi żdiedu b'ammont sostanzjali u l-Gvern ta' Roberta Bela ma ħoloq l-ebda mekkaniżmu sabiex jinqataw aktar malajr iżda minflok għandna qorti li mhux qed tlaħħaq mad-domanda bir-riżultat li l-kawżi qed idumu ħafna biex jinstemaw. Il-Gvern m'għandux strateġija politika fir-rigward tas-settur tal-ġustizzja. Ngħidu dan għax huwa ovvju li f'dawn l-aħħar 10 snin flok morna biex nissudaw mekkaniżmi ta' kif il-kawżi qataw iktar malajr ħadna ħsieb inżidu iktar il-workload ġewwa l-qorti. L-istatistika li semma l-kollega hija prova ċara illi f'dawn l-10 snin żidna iktar il-kawżi mingħajr ma rajna kif nistgħu noħolqu mekkaniżmi biex naqtawhom iktar malajr. Giulia Falzon għal Net News.